Gvern ġdid nazzjonalista se jkompli jgħin b'saħħa liż-żgħażagħ, atleti u tfal sabiex jiżviluppaw f'persuni sħaħ. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara illi għamel fil-Pixxina Nazzjonali tal-Qruq fejn iltaqa' ma' numru ta' atleti li huma parti mill-Special Olympics Malta. U għafakkar illi kien propju Gvern Nazzjonalista illi welled din laqda non governattiva eżattament 25 sena ilu. Direzzjoni hija waħda ċara li kulħadd għandu abilitajiet varji. U għalhekk anke l-kelma inklużjoni rridu nifhmu li m'għandekx xi ħaġa ċentrali u inti qiegħed taqqat nies leha imma li għandek il-kulħadd ta' abilitajiet varji kemm dawk li jidhru li m'għandhomx sfidi manka wkoll dawk li hu evidenti li għandhom sfidi li kollha jkunu parti minn trasformazzjoni edukattiva, sportiva. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega illi l-inklusività hija importanti u li għandna nagħmlu mezz illi kulħadd ikun parti minn trasformazzjoni holistika. Kelli l-opportunità niltaqa' ma' l-Special Olympics Malta fejn jitħaddem bisħieħ propju dan il-messaġġ ċar illi jkollok lil kulħadd li għandu l-opportunità li jkompli jiżviluppa l-ħiliet tiegħu. U permezz tal-isport mhux biss ikunu qegħdin jikbru fil-parti atletika sportiva ma wkoll fuq bażi personali fejn ikunu qegħdin anke jiltaqgħu flimkien isiru ħbieb fejn ikunu qegħdin iħaddmu l-kwalitajiet anke u l-ħiliet soċjali tagħhom. Bernard Grech tenna illi Gvern ġdid Nazzjonalista se jkompli jgħin lill-atleti it-tfal u ż-żgħażagħ jikbru bisħieħ. Gvern Nazzjonalista se jkompli kif għamel fil-passat Special Olympics Company li kien propju xi ħaġa li welled Gvern Nazzjonalista jibqa' jemmen fiha u se jkun qiegħed anke jgħin b'mod b'saħħtu biex aktar atleti, aktar żgħażagħ u aktar tfal kun jistgħu komplu anki jkollhom din l-opportunità għal jkomplu jikbru jiffurmaw jiżviluppaw bħala persuni sħaħ. Special Olympics Malta qed tiċċelebra l-25 sena mill-ftuħ tagħha b'aktar minn 1500 atleta ikunu parti minn din l-għaqda non governattiva. It-tim Malti jirrappreżenta lil pajjiżna fl-Special Olympics barra minn xtutna bil-Maltin jiksbu numru ta' onuri għal pajjiżna f'dawn l-aħħar snin. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino flimkien ma' Shadow Ministers Bernice Bonello, David Agius u Graziella Gallia.